Meta fl-2008 l-prezz internazzjonali ta' zejt raħas, il-gvern ta' dak iż-żmien żied il-prezzijiet tal-fuel u l-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Għal dan il-Prim-Ministru Joseph Muscat l-erba fil-axija, meta fil-Parlament sar id-dibattitu dwar il ftehim li l gvern għamel ma' Shanghai Electric Power. Il-prezz ta' zejt minn ġunju tal-2008 għal qoddim beda Meta beda jizel il-prezz ta' zzejt fux kina il-gvern ta' kin il għabel li tijaw kien parti il kapital il tal oppozizjoni vġunju olla il-prezz tal-petrolu d-diesel u flulju olla il-kontijiet tal dawlu tal-ilma mela Ma d l-ewel wahda marrat ta' salib et jieġi għawek l-lum jajdilna raħas il-zejt internazjonalment u għandkom traħsu il-prezz tal-petrolu d-diesel meta u għalekħallija barra fizz minu stess raħas il-prezz Xbizzajet u mux li jolla l-prezzijiet kif sar minn amministrazjoni preċedenti. Fakkar li kamilu dan il-gvern il-prezzijiet roħsu s-sid-darbit. Intant il-Prem-ministru tkellem dwar l-ironija li dan il-debattitu għet s-sir żmien li għet jħorġu fatti ġodda brabta ma l-iskandlu ta' z U minn fuq il-kapto l-oppozizjoni meta jieġi biex jikkumenta dwar dan kollu jiejt illi juwa paraventu. Jien naħseb dak li qed il-kap tal-Oppożizzjoni hija dikjarazzjoni li ħajkollu jerfa responsabilità politika kbira tagħha. Dan meta l-kap tal-Oppożizzjoni huwa stess kien jipprova jitfaq fuq i affarijiet L-ġraw fil-60ijiet, fil-70ijiet, ma ta' illa as-kontad Il-Prim-Ministru fakkar kif fl ta' marzu 2013 Standard Poor's id-diskriviet l-Lena Malta bħala kumpanija vulnerabli iżda dallum titkellem dwar kif l-izviluppi fil-qasam tal-enerġija eti min impatt fuq l-ekonomija tal-pajis. dak il-kap tal-oppozizjoni tal-lum dak-izmin Vice-Kap, praticamente Vice-Prim-Ministru ta' dak-il-Gvern kien għal -e li dan il-rapport ta' Sanders and Poor kien jikkonferma is li il-proposta tal-Partit Laburista li jruħsu l-kontijiet ta' dawlu tal-ilma ma ta' sens. Bħal mustal-leħja, ta' dan bħal tal-bejla, bil-kontra, bil-kontra da' dak li bassar il-kap tal-oppozizjoni.